kif dan il-budget, is-seba' budget tal-Gvern Laburista għandu difett ewlieni. B'dan il-mod il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija fetaħ id-diskors tar-reazzjoni tiegħu għall-Budget 2019. Diskors ta' ftit inqas minn satej li mill-bidu tiegħu der li Adrian Delija se jkun negattiv u miżawd b'attakki u kritika. Diskors fejn jimita lill-kap preċedenti Simon Busuttil u qal li dan il-gvern jiftaħar b'dak li għamel gvern nazzjonalista. Budget fqir ħafna ma ssib xejn fil-budget dwar l-opportunitajiet li l-gvern suppost qed joħloq. Jekk xejn issib ftaħir b'rixħat ieħor. Dan huwa budget xott. Il-budget 2019 huwa t-tieni budget bla taxxi, it-tielet budget b'surplus, ir-raba' budget bżieda fil-pensjonijiet u seba' budget bitnaqqis fl-income tax. Għax il-gvern kompla jsaħħaħ dawn il-miżuri u servizzi bħal childcare b'xejn. Adrian Delija sejjaħ dan il-budget bħala wieżed riċiklat. Jekk irnexxielu jirreċikla xi ħaġa dan il-gvern irreċikla l-idejat tiegħu stess waħda wara l-oħra, sena wara l-oħra. Adrian Delija njora l-fatt li dan il-gvern se jerġa' jżid il-pensjonijiet. Bis-sena li ġejja l-pensjonanti se jaraw żieda ta' €4.50 fil-ġimgħa fil-pensjoni tagħhom. Il-loqma li se jagħti lill-anzjani. F'dadija ta' negattività sabiex ikompli kritika l-budget, Delija sejjaħ lill-Ministru tal-Finanzi ċċassat. Issa li ċċassar tal-Ministru tal-Finanzi qed naraw il-konsegwenzi tiegħu. Adrian Delija għamel ta' żbalji fatwali, qal li Malta mhux attraenti għall-investiment. Iżda jgiddeb li Delija hemm stħarriġ tal-EY li juri kif 74% tal-investituri barranin jemnu li Malta hija attraenti għall-investiment dirett barrani. L-sena li għaddiet ammontat għal €142 miljun. Bil-provi li Malta m'għadix sfortunatament attraenti għall-investiment daqskemm kienet fis-snin li għaddew. Gvern bla pjan kienu dawn id-dikjarazzjonijiet li rrepeta Delija għal ħafna drabi. Pajjiż bla pjan għal housing soċjali. Dan irid isir bi pjan lil gvern ċar li m'għandux. Aktar minn hekk qal li l-ħidma tal-gvern fl-ekonomija fiha ta' difetti. Il-modell ekonomiku li adotta l-gvern fih però mill-banda l-oħra d-difetti. Iżda f'dawn l-aħħar 6 snin pajjiżna għamel suċċessi ekonomiċi kbar bl-ekonomija da tikber b'mod robust u għandna tkabbir ekonomiku ta' 5.9%. Suċċess li waqt id-diskors tiegħu Adrian Delija kellu jagħmel referenza lih, imma qal li dan is-suċċess huwa grazzi għall-Gvern Nazzjonalista. Bis-saħħa tal-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista fil-Gvern. Luma għandna gvern li qed jgħidilna li mhux kapaċi jkabbar l-ekonomija, dal-gvern wiret ekonomija b'saħħitha. F'waqtiet Delija ntilefu ta' eżempju surreali ta' kif skontu l-ekonomija da tikber. Din il-Kamra jista' jkollna dħul li meta naqduh kollha f'daqqa ikun ta' 2 miljun il-kol flimkien. U ngħidu li mela f'din il-Kamra għandna ekonomija ta' 2 miljuni u leverage ta' 30,000 fis-sena. F'waqtiet isteriċi Adrian Delija għal iktar minn darba nfex jgħajjat li qegħdin l-ar fl-Ewropa. L-aħħar net fl-Ewropa. Dak is-suċċess, dak l-aqwa żmien, flok imqar mixjin il-qoddim, pass mixjin lura bħal granċ. F'satejn Adrian Delija ma tkellimx dwar il-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista għal pajjiżna. Kritika biss u tant kemm ma kienx jaf jaqbad jgħid li beda jitkellem dwar Bill Gates. Nistiednu lil Bill Gates. U x'kien jidħol Bill Gates f'daqqa waħda it-total ma jibqax 2 miljuni imma jsir diversi biljuni. U niċċelebraw, u nixorbu, u niftħu ċampanja għax l-ekonomija ta' dil-Kamra issa kulħadd qed jaqla biljun ir-ras. Fis-stqarrija l-Partit Laburista qal li d-diskors tal-kap tal-Oppożizzjoni huwa diskors ta' politiku maqtuħ mir-realtà li prova jbeżża mill-progress u li m'għandux fiduċja f'pajjiżu n-nies tiegħu. Jekk pajjiżna jieħu l-attitudni ta' Adrian Delija jispiċċa jmur lura u mhux il-qudiem. Minkejja d-diskors negattiv ta' Adrian Delija, l-Maltin jafu li llum qed jgħixu aħjar minn 6 snin ilu. Jafu wkoll li jekk jieħdu l-pariri ta' Adrian Delija llejla jmorru lura u mhux il-qudiem. Il-Partit Laburista qal li fuq kollox illum kien ikkonfermat li l-poplu jaf li ma dan il-gvern jippartijab il-kwalità tal-ħajja tiegħu, iżda ma Delija jista' jmur biss lura. Għal żmien meta dan il-pajjiż kien jiddiskuti l-piżijiet u mhux il-benefiċċji.